ma jilu jiena fuq il-programm kenna għedni tolbu fuq il-programm għannis u il-mulej fil-Spiritu Santu tani kelma specifika għal-raġel rigward fuq għajnejn. U l-kelma specifika u konna rwilek fuq l-iskrin rwilkom u koll fuq il-televizjoni kienet li waqt li titolbu issa hemm xi ħadd itlob poġġi jdek fuq għajnejk jiena qed xi ħaġa fuq dan il-lant u raġel u fl-ispirtu tiegħi bdejt nara raġel qed ifiq minn għajnejh. Li kien qed ifiq minn kellu xi żliġġa jew ħmura f'għajnejh li qed twaqfu milli jara ċar. Din ringrazzja l-bulej peress li l-kelma tal-la hija eterna u hija spiritwali, l-Ispirtu Santu huwa omnipreżenti huwa kull imkien. U l-kelma tal-la li tkun toħroġ minn fomna li hija l-kelma miktuba li hawn f'dan il-ktieb imqaddes hija kelma potenti daqs li kieku toħroġ minn fomma l nifsu. U din il-ġimgħa kellna testimonjanza ta' dan ir-raġel li infatti ġi l-qudiem rasaq lejna u qalilna jiena kont dak ir-raġel li intom tlabtu u semmejtu speċifikament ir-raġel li qed ifiq minn għajnejh u hawnhekk ħanorukom it-testimonjanza biex taraw kemm Ġesu Kristu huwa ħaj. Din mhix l-ewwel darba li kellna testimonjanza li nies li talbu magħna u rċevew mirakli fejqan letteralment. U pereżempju persuna xi kletċorilu għaltinna li kienet qed titlob magħna u mat-talba li aħna ngħidu f'kull programm fl-aħħar tal-programm tgħidli li meta talbita din talba mill-qalba l-Ispirtu Santu niżel fuqha letteralment u weħda sabet li nifisha malar taħt il-qawwa tal-Ispirtu Santu fid-dar tagħha di. Dan huwa Ġesu Kristu ħaj. U araw din it-testimonjanza kemm hu kbir il-mulej li qed naraw Kristu ifejja il xi ħadd anka minn programm ta' televiżjoni imma ovvjament għax Alla huwa spiritwali. Il-kelma tal-Alla ma titlifx il-qawwa tagħha speċjalment meta ssib għall-paċċana u miftuħa bil-fidi biex tirċievi. Araw. Poġġi jdejk fuq għajnejk issa stess. Għandek xi ħadd. Hemm xi ħadd għandek għajnejk, għandek żliġa u għandek ħmura f'għajnejk ukoll. U għen qed nara xi ħadd li għandu problema bil-vini madwar għajnejh, poġġi jdejk fuq għajnejk issa stess. U itlob miegħu issa stess. Problemi jekk hemm xi ħadd ieħor li għandek problemi f'għajnejk, itlob fuq miegħu issa stess. Emmen il-kelma tal-mulej. Itlob issa stess. Missier Qadis, grazzi tal-fejqan tiegħek. Grazzi li Ġesu ħall mar kollu tiegħi u permess tal-ġrieħi tiegħu jien infejqa, nirċiev il-fejqan issa stess minn din il-problema f'għajnejk u nikkmanda biex titlaq f'isem Ġesu Kristu. Mart u ġieħ virus, problema ta' din lajn, nikkmanda kissa, itlaq f'isem Ġesu Kristu. Ringrazzja l-mulej, irċiev il-fejqan tiegħek. Ġesu għadu kif fejqek issa stess. Dawk il-ħmura titlaq, dik iż-żliġa titlaq, halleluja. Grazzi, irringrazzjah biss, irringrazzjah tal-fejqan, irringrazzjah tal-fejqan. Ġesu għadu kif fejqek issa stess. Persuna. Gloria l-mulej, raġel għadu kif fejqek. Raġel għadu kif fejqek issa stess. Irringrazzjah. Emmen il-kelma tiegħu. Għati li lu biss gloria, għara ma tmux tagħtiċi gloria lil xi persuna, sew jekk fl-art jew fis-sema. Għati biss gloria lil Ġesu Kristu. Però għandna dan ir-raġel hawnhekk dejna li għandu testimonjanza friska. Brother Charles, għajdinna xi ġara għalhekk x'għamel miegħek il-mulej sieħbi. Il-xhur, il-xhur. Il-xhur issa għajnejja nara ċpar, pastor, nara ċpar. U isni nara. Istu frifre ġżarek. U dubbini, su għaddej minnem. U nara ħarxur, għatlu il-mulej, Kristu, għatlu wasal biex nagħmel operazzjoni. Għatlu naf li inti ħatħorġni minna, naf li ħatfejjaqni. U għaddej ma għamiltix l-operazzjoni. Il-bieraħ, fuq il-television, ħabbejtek. Kont hemm inti għandu krem Ruben għandek hu ukoll. U inti qed tgħid witxek qed li għamlu bħali u minn għandu għajnejh u għajnejh għandu minn għandu ċpar, minn għandu weġat, minn għandu għajnejh ħomor bdejt tajt u bdejt titlob. U jien bdejt nitlob, però
veru, inti bdejt titlob, però bdejt titlob, unsemm il-ġesu, ġesu, mulej, mulej, inti titfejja. U barra ftit, meta spiċċajt titlob, neħejt idejja. Għattu inti li tfejja, mulej, inti. Kollu tala, pastor, kollu. U nara ċar, għasal mulej, nara ċar, kollu xnara, għattu jgħabbel kol nara ċpar. U fiskinni, il-għajnejja. Għalija. Illun, xej, nara kollu xkif għattlu mulej. Għattara niċar li li dviri? U għemmek rajtu il-qawwa tal-mulej ħajja dikja xida ħajja fej l-iskrittura tgħidilna għatti tal-Apostkapitlu wieħed, vers 8 Ġesu jgħidilna u meta tirċivu l-Ispirtu Santu, l-Ispirtu Santu jeżel fuq komentom tirċivu qawwa u tkunu għalija xida. Testimonjanza ħajja ta' Kristu ħaj.